Persuni li jkunu mirkuba mill-vizzju ta' droga u li jkunu għadhom kif temmew il-programm ta' riabilitazzjoni ta' droga se jkunu jistgħu jsegwu programm ġdid sabiex jibdew in-negozju tagħhom. Il-programm bl-isem Suċċess ser isir permezz ta' ftehim milħuq bejn il-Kumpanija tal-Investimenti tal-Gvern u l-Caritas. Il-ftehim ġie ffirmat it-tnejn filgħodu f'dar Charles Micheli, dar li tilqa' fiha persuni li jkunu għadhom kif temmew il-programm ta' droga u qed ifittxu li jerġgħu jintegraw fis-soċjetà. Is-Sur Godwin Spiteri li f'dawn l-aħħar ġimgħat temp suċċess il-programm ta' riabilitazzjoni ta' droga ser ikun fost l-ewwel persuni li jibbenefika minn dan il-programm. Huwa qal kif beħsibu jimraħ fis-sena tal-iskultura u li minħabba l-problemi li għadda minnhom dan ma setax jagħmlu qabel. Ħajkun ta' vantaġġ kbira lina, ta' għajnuna kbira, għax nkunu nistgħu nibnu ħajja tagħna u nażlu x-xogħol li rridu aħna li dejjem minna konna kapaċi għalih imma qatt ma rnexxielna naslu sa fejn għandna naslu. Is-Sur Harold Bonnici mill-kumpanija responsabbli mill-investimenti tal-Gvern qal li l-programm se jkollu allokazzjoni inizjali ta' 30,000 euro. Fl-ewwel fażi qegħdin noffru support ta' mentoring u business support biex in-nies jibdew jiżviluppaw l-idea tagħhom u jaraw pass pass biex jiftħu l-intrapriża. Il-programm jieħu perjodu ta' sena biex jitlesta ewwel fażi huwa pilota kif qed ngħidu, irridu naraw along the way hemm bżonn li wkoll niżviluppaw affarijiet oħra li jirriżultaw li jkun hemm bżonn tagħhom. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt laqa' dan il-ftehim b'sodisfazzjon u qal li l-proġett huwa msejjes biex jgħin lill-persuni fl-aktar fażi kruċjali fir-riabilitazzjoni tagħhom. Tidħol ukoll Malta Government Investments biex tgħin biex din il-ħolma ta' dak ir-resident li jiżviluppa l-idea tiegħu l-intrapriża tiegħu issir realtà wkoll bajnuna jekk hemm bżonn finanzjarja. L-iffirmar tal-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Ekonomija u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona u qal li dan il-programm hu maħsub biex jgħin oqsma tas-soċjetà jkunu magħmra b'ħiliet aħjar u jwasslu għal aktar opportunitajiet. Qal li hija realtà li l-isfidi quddiem dawn il-persuni mhumiex żgħar fid-dinja tax-xogħol aktar u aktar fit-tmexxija tan-negozju minħabba l-mentalità u l-preġudizzji li sfortunatament għadhom jeżistu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.